Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch laqa l-Kunsill Lokali tal-Furjana fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Dan sabiex tkun diskussa l-problema inkwetanti ta' demografija f'din il-lokalità u kwistjonijiet marbutin mar-residenti u l-popolazzjoni illi kull ma jmur qiegħda dejjem tkiċkien. Is-sindku flimkien mal-kunsillieri lokali tal-Partit Nazzjonalista u s-segretarju eżekuttiv iltaqgħu ma' Alex Borch sabiex jiddiskutu l-kriżi demografika illi qed taħkem il-Furjana u anke r-reġjun tal-Port. Hekk kif spjegaw illi skont dak li wiegħed il-Partit Nazzjonalista lura fl-2024 din il-kriżi kellha tiġi indirizzata. Iżda sa issa l-appelli tal-Kunsill Lokali waqgħu fuq widnejn torox. Tantu hekk li s-sindku Nigel Holland spjega li għal sentejn sħaħ il-Kunsill Lokali ilu jagħmel pressjoni u joħroġ b'idejat konkreti sabiex tinsab soluzzjoni għan nuqqas ta' twelid fil-lokalità, fejn spjega illi hu flimkien mal-kunsillieri resqu numru ta' proposti biex jattiraw aktar persuni lejn il-Furjana. Fost il-proposti hemm illi l-iskema tal-first time buyers tkun ta' aktar flus għal din il-lokalità u li jsir xi tip ta' capping fil-kirja biex ma tibqax tola. Huma qed jappellaw ukoll sabiex isir xi tip ta' proġett ta' housing affordabbli fil-lokalità. Il-Kunsill Lokali spjega kif fl-aħħar jiem talbu għal-laqgħa mal-Prim Ministru Robert Abela iżda għadhom ma rċevewx risposta filwaqt li wrew l-apprezzament tagħhom għal fatt li Alex Borch aċċetta l-istedina tagħhom f'qasir żmien. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch spjega li din il-problema minn dejjem kienet fuq nett tal-aġenda tal-Partit Nazzjonalista. Tantu hekk li l-istudju dwar il-kriżi tad-demografija kien l-ewwel proposta fil-programm elettorali għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali fl-2024. Alex Borch spjega li l-istatistika hija inkwetanti meta tara kif il-Furjaniżi qed jonqsu mill-lokalità u anke spjega li minn pjanti li evalwa u flimkien mal-kunsilliera lokali tal-Partit Nazzjonalista jidher li hemm żoni fejn jistgħu jsiru proġetti ta' housing affordabbli u li jistgħu resqu aktar ċittadini lejn din il-lokalità. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq ukoll li minkejja l-kummerċ huwa importanti għal pajjiżna huwa importanti wkoll li l-identità tal-irħula tiġi mħarsa. Għal din il-laqgħa kienu preżenti s-sindku tal-Furjana flimkien mal-Viċi Sindku James Aron Ellul u l-Kunsilliera Justine Vella Palmier filwaqt li l-kunsillieri lokali tal-Partit Laburista ma ttendewx għal din il-laqgħa. Preżenti kien hemm ix-Shadow Ministers Julie Zara u Bernice Bonello.